Tantx timpressjonaw ruhkom dak li qalu. Il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola ħarġet tiddefendi il-pożizzjoni tagħha l-Unjoni Ewropea iżid innefqa fuq l-armamenti billi tajja lil dawk li jsejħet lil ta' Super One. Roberta Metsola li bħalissa il-President tal-Parlament Ewropew qalet li mhux soltu tagħha twieġeb għall-istejjer tagħna, iżda din id-darba għamlet 2 minuti fuq is-sufan tiżvoga mal-iskrin tal-mobile. Minix xi waħda li s-soltu nwieġeb għall-istejjer redikoli tas Super One. Ma f'dan il-każ ser nagħmel eċċezzjoni. Fl-aħħar xhur Metsola kienet deskritta minn attivisti għal paċi bħala waħda li tiffaċilita il-ġenoċidju. Seħeba Manfred Weber appella biex l-Unjoni Ewropea tarma barma nukleari. Iżda Metsola qed tgħid hekk lil min jesponi dan kollu. Mhux biss redikoli imma qar minn hekk. Perikolużi. U minn hawn il-qudiem infexxet f'attakk fuq il-Prim Ministru Roberta Bela li kontinwament jinsisti għal wafqien miġlied f'Gaza u kontra il-gwerer. Ipokrazija ta' Prim Ministru li ma jistax, ma jafx, jiddeċidi. Prim Ministru li għalih il-politika mixejn għajr kummedja. Kemm ilha President Roberta Metsola mhux biss spiċċat fil-mira tal-attivisti minħabba l-gwerra, iżda l-attivisti kontra il-korruzzjoni f'pajjiżi oħra sejħula mis-mafja għal mod kif iddefendiet il-gvernijiet korrotti tagħhom. Ftakru għadin meta terġgħu taraw ismi fuq is-Super One.